Fit-8 il-ħadd wara nofsinhar il-Prim Ministru elett Joseph Muscat ta' l-ewwel reazzjoni tiegħu għar-riżultat elettorali. Qal li l-viżjoni ta' gvern ġdid ser tibqa' mibnija fuq l-għajta ta' Malta tagħna lkoll għaliex gvern ġdid se jkun qed jaħdem ma' kulħadd, irrispettivament mit-twemmin politiku tiegħu. Aħna kampanjajna bl-għajta ta' Malta tagħna lkoll u dik l-għajta ħatkun il-mission statement ta' dan il-gvern il-ġdid u allura ħanfittxu li naħdmu mal-oppożizzjoni, naħdmu ma' dawk li ma vvutawniex imma li jridu jaħdmu magħna. Id-dimensjoni tar-riżultat iċekknek għal Joseph Muscat iżda jinsab onorat li l-poplu ta' sinjal ċar a favur il-bidla fil-pajjiż. Dan għaliex il-poplu ħass il-moviment tiegħu, moviment li l-bażi tiegħu huwa l-Partit Laburista. Onorat, nħoss ir-responsabilità ta' riżultat ta' dimensjonijiet storiċi. L-istil ta' tmexxija se jinbidel għal il-Prim Ministru elett. Gvern ġdid se jkun gvern inklusiv u mhux se jieħu l-attitudni li għax għandu 7 siġġijiet iktar mill-oppożizzjoni jista' jserraħ moħħu. Dan mhuwiex riżultat li seta' jinkiseb mill-Partit Laburista waħdu. Seta' jinkiseb għax il-Partit Laburista sar moviment, sar il-bażi ta' moviment u għalhekk ir-responsabilità l-kbira tagħna dan ma jistax jkun gvern bħal oħrajn, jiġifieri minflok il-bandiera l-blu hemm il-bandiera l-ħamra, ħajkun hemm il-bandiera bajda u ħamra. Tkellem dwar ix-xogħol kbir li għandu qudiemu gvern ġdid ewlieni fosthom it-twettiq tal-pjan għall-enerġija, budget li jrid jgħaddi s'April u l-ħidma fuq 3 liġijiet importanti. Dawn se jkunu l-liġi tal-whistleblower, il-liġi tal-finanzjament tal-partiti u t-tneħħija tal-preskrizzjoni minn fuq il-politiċi. Joseph Muscat temm jirringrazzja lil dawk li jurew tama fih u f'dan il-moviment.